Fl-aħħar sigħat tfiqu 332 persuna oħra mill-coronavirus f'pajjiżna filwaqt li feġġew 103 każijiet minn fost 2252 test li saru fl-aħħar 24 siegħa. Dan ifisser li 95.4% tat-testijiet li saru ġew negattivi filwaqt li 4.6% ġew pożittivi. Sa issa fiċ-ċentri tat-testjar f'pajjiżna saru 797,899 test. Il-Professur Gawċi qalet dan waqt il-bulettin mediku tagħha ta' kull nhar ta' ġimgħa hekk kif spjegat li n-numru ta' każijiet attivi ta' COVID-19 f'Malta niżel taħt l-2000 u issa hawn 1853 każ. Spjegat kif din il-ġimgħa l-medja ta' każijiet pożittivi niżlet għal 146 każ kuljum. Kważi 80% tal-każijiet il-ġodda tal-COVID-19 huma bil-varjant Ingliż. Dwar ir-rata ta' tilqim bħalissa f'pajjiżna, il-Professur Gawċi qalet li din mixja sewek kif sa issa ingħataw 166,104 dożi, minn dawn 48,933 persuna ħadu t-tieni doża. Fil-fatt fl-aħħar 24 siegħa ngħataw kważi 6,000 doża tal-vaċċin għal COVID-19. Is-Supritendent tas-Saħħa Pubblika spjegat ukoll is-sitwazzjoni fl-isptarijiet madwar Malta. Fatti fl-ITU inżilna għal 20 persuna, fakkarkom li f'dawk il-ġranet li kienu għaddew kien qed ikollna numri sostanzjali ta' nies il fuq minn 20 fl-ITU tagħna u l-fatt li niżlin issa wkoll huwa sinjal li huwa tajjeb li rridu nibqgħu għaddejjin f'dan il-sitwazzjoni li naqsu kemm nistgħu n-nies li jkollhom bżonn jidħlu l-isptar. Waqt il-bulettin mediku l-Professur Gawċi qalet ukoll li f'din l-aħħar ġimgħa kien hemm biss 7 każijiet bejn residenti u ħaddiema fid-djar tal-anzjani. Qalet kif l-anzjani li jkunu tlaqmu u jaqbadhom il-virus jinsabu fi stat ta' saħħa tajba u b'hekk dan juri li l-vaċċin qed jaħdem b'mod tajjeb. Il-maġġor parti tal-każijiet li jkunu tlaqmu u li huma jista' jkun li ħarġu pożittivi għal xi raġuni l-maġġor parti tagħhom biex minnhom ma jkollhom l-ebda sintomi ta' xejn u jekk ikollhom sintomi l-maġġor parti jkunu sintomi li huma minimi ħafna. Il-Professur Gawċi rrimarkat ukoll il-ġimgħa d-dieħla se jkun hemm diversi festi pubbliċi fosthom jum il-ħelsien u appellat għal kawtela u li l-pubbliku jibqa' josserva l-miżuri ta' trażżin tal-COVID-19. Qalet kif matul din il-ġimgħa nataw 86 multa għal nies li kisru r-regola ta' gruppi differenti li jinġabru fid-djar.